Nfetħet uffiċjalment is-South Block fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroqq, parti li tħalliet abbandunata għal diversi snin. Dan il-bini tal-pixxina issandu 8 dressing rooms, doping room, showers u swali fejn wieħed jista' jitħarreġ fl-aerobika u fl-squash. Dan kollu attrezzat għal bżonnijiet ta' kulħadd anke għal persuni b'diżabilità. Għal dan il-proġett sar investiment ta' 800,000 euro u permezz tiegħu tneħħa l-periklu li kien hemm għal kull min juża l-post. Iżda l-ħidma fuq il-Pixxina Nazzjonali ma tiqafx ma' dan l-investiment. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports qal li jista' jeħtieġ jinqala l-pavimentar li hemm u jitwaħħal wieħed ġdid. Fix-xhur li ġejjin se nibdew naħsbu sabiex anke l-istess pixxina nagħtuha manutenzjoni kif ukoll id-decking. Id-decking li jekk tħati ħarsa lejh għandu bżonn għala sħiħa u allura naħseb il-proġett li jmiss huwa li nibdlu d-dekk kollu ta' din il-pixxina. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif ir-rinnovar tal-Pixxina Nazzjonali kienet weta tal-Gvern wara li kien sema l-ilmenti ta' dawk li jużaw regolarment dil-faċilità. Kienu saru numru ta' rapporti matul is-snin sabiex jaraw il-ħsarat sa fejn waslu. Ftit xhur ilu aħna minna studju fuq din il-parti li ftaħna llum sabiex naraw il-ħsarat u sibna l-ħsarat kienu estensivi li ma setux jistennew. L-Aġent Kap tal-Kunsill Malti għall-Isports spjega kif bħalissa dejja ħidma sabiex fost l-oħrajn jerġa' jitnieda l-programm sportiv għas-sajf Summer on the Move. Iċ-Chairman tal-Kunsill Luċjano Busuttil qal li l-ħidma li se tkompli ssir fuq din il-pixxina se tkompli tgħin biex il-faċilità tkun il-qofol f'attivitajiet ta' skola sport u anki sabiex tilqa' fiha kompetizzjonijiet kbar internazzjonali.